Il-Prim Ministru Robert Abela żar iċ-ċentru tal-vaċċinazzjoni fl-Università ta' Malta kif bħalissa qed tingħata doża addizzjonali tal-vaċċin kontra l-COVID-19. Il-Prim Ministru kien akkumpanjat mid-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn. Sissa diġà nataw il fuq minn 100,000 doża addizzjonali tal-vaċċin kontra l-COVID-19. Il-Prim Ministru enfasizza l-importanza li kulħadd jieħu din id-doża kif l-istudji tal-esperti jiġdu l-ġid tad-doża addizzjonali kontra l-COVID-19. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn kompla ma' dan l-appell. Intant mingħajr it-tnejn li ġej id-doża addizzjonali ser tibda tingħata lil persuni li għandhom il fuq minn 50 sena. Waqt iż-żjara tal-Prim Ministru kien hemm il-koordinatur fiċ-ċentri tal-vaċċinazzjoni Jurgen Sunes li spjega kif numru ta' studenti universitarji qed jagħtu daqqatit floti ta' dawn id-dożi. Tal-Università qed ikollna studenti tal-Mediċina, studenti tad-Dentistrija u anke tan-Nursing. Dan qed jiġu hawnhekk b'mod volontarjat tagħhom flimkien ma' wkoll mal-Volserf u qed jagħmlu dan bejn lesson u oħra tagħhom qed jiġu jagħtu ftit sigħat li jkunu jistgħu biex li kemm jista' jkun intellaw ir-rata tat-tilqim f'Malta.